Fl-2023 żdiedu bi 2.8% għal 79.5% in-nies li jgħixu f'Malta li wieġbu li huma f'qagħda ta' saħħa tajba. Min-naħa l-oħra 29.6% qalu li jbatu minn marda jew kundizzjoni kronika. Bosta minnhom huma nies f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Dawn huma wħud mix-xejriet li joħorġu minn stħarriġ li sar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO illi żied jirrapporta li tnaqqis fost dawk li ma setgħux jagħmlu tajjeb għal trattament mediku jew dentali. Ħareġ ukoll il-maġġoranza assoluta b'punteġġ ta' 8.6 minn 10 kienu sodisfatti b'relazzjonijiet personali mal-familja u l-ħbieb. B'punteġġ ta' 7.7 minn 10 hawn ukoll il-maġġoranza wieġbu li kienu sodisfatti bix-xogħol tagħhom, waqt li b'punteġġ medju ta' 7.4 kienu sodisfatti b'ħajjithom. L-inqas punteġġi medji kienu dwar is-sodisfazzjon bl-użu tal-ħin b'punteġġ ta' 6.7 u bil-qagħda finanzjarja b'punteġġ ta' 6.9. Iż-żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena kienu l-aktar sodisfatti b'ħajjithom, waqt li dawk li kellhom 65 sena jew aktar kellhom l-aktar punteġġ medju baxx. Fl-istħarriġ ħareġ ukoll li aktar minn 69.6% tal-popolazzjoni qed tgħix kuntenta jew kuntenta ħafna, waqt li kważi 60% jħossuhom dejjem kalmi jew kalmi għal ħafna mill-ħin f'ħajjithom. 34% wieġbu li rari ħassewhom bin-nervi u aġitati, kważi 25% qalu li qatt ma ħassewhom bin-nervi. Ħareġ ukoll li l-irġiel ħassewhom aktar kuntenti u kalmi f'ħajjithom min-nisa illi 12.6% tagħhom wieġbu li ħassewhom bin-nervi. L-NSO qal li l-maġġoranza assoluta aktar minn 9 minn kull 10 ħassew li jekk ikun hemm bżonn kienu se jsibu spalla mill-familja, ħbieb, kollegi jew persuni oħrajn li jafu f'każ ta' saran f'ħajjithom.